Nixtieq nirringrazzja lil daw kollha li qegħdin magħna fl-ispirtu li mhumiex qegħdin magħna fil-Knisja bħalissa River of Love imma qegħdin verament magħna fid-djarhom jew fejn qegħdin biex jisimgħu il-kelma preċiża li l-mulej irid jgħaddilna permezz tal-fidi. Din hija konferenza li qiegħda ssir minn River of Love fuq il-fiduċja u fuq il-fidi, għax mingħajr fidi m'għandna xejn. Mingħajr fidi il-ħajja tagħna hija bla sens. Għax kif kemm il-darba tallimna, il-fidi hija dik is-sustanza ta' dak li ma narawx. U waħda mill-affarijiet li nixtieq li kull bniedem li qed jismana, inkluż l-aħwa li qegħdin hawnhekk qudiemi f'River of Love, niftakru illi once li aħna qegħdin ħajjin hawnhekk ħanibqgħu ngħixu għal dejjem. Iva smajtuni sewwa ngħid li once li aħna ġejna f'din id-dinja mhux se ngħixu biss f'din id-dinja u mmutu kif naraw, imma l-fidi hija dik li ma narawx għax il-kelma talla tajdinna imbirkin dawk li bil-fidi u l-paċenzja jakkwistaw il-wedit u l-wedit hija li l-mulej għalinna li daw kollha li jemnu f'Ġesu Kristu bħala bin għal-ħaj b'dik il-fidi għandhom iċ-ċavetta u l-muftiħ għal-ġenna għax il-ħajja tagħna tkompli. Wara din id-dinja hemm l-eternità. Fejn ħanqattaw l-eternità, il-ġenna ma' Kristu jew fl-infern jiddependi mill-fidi tagħna. Għax jekk il-fidi tagħna fi Kristu hija ferma u nafu fiċ-ċert illi l-passjoni li huwa għamel għalina u bid-dem tiegħu nistgħu nidru quddiem Alla daqs li kieku qatt ma minna dnub u żball wieħed għandna eternità fil-ferħ. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Però sfortunatament għal dawk li jiddubitaw u għal dawk li ma jemnux illi teżisti ħajja oħra, kif ħafna drabi nħobbu ngħidu, ikollhom id-diżappunt għax wara minuta li jmutu jirrealizzaw li mingħajr Kristu ma jistgħux jidħlu fil-ġenna. U għalhekk hemm l-abbissi tal-infern għax Ġesu għalinna fil-kelma tagħna. Għalinna li jkun aħjar għal bniedem li ma jitwieled xejn bħalma qal għal Ġuda li tradih lil Ġesu Kristu milli ikun fid-dinja għax xejn. Biex għalinna Kristu ikun aħjar għalina li ma twilidna xejn. Jekk nitraduh il-Kristu, ikun aħjar għalina li qatt ma ġejna f'din id-dinja. L-aħwa ejjew jiena l-ewwel waħda, ejjew ma nitqarqux ħalli nigranfaw mal-blata li Kristu, ħalli qatt ma naraw l-infern u qatt ma naraw id-demonju li qiegħed fid-dinja biex jittantana, biex iqarraqna, jalla qatt ma nitqarqu u nigranfaw ma veru, l-Alla veru li huwa Ġesu Kristu bin Alla il-ħaj. Amen? Ek nixtieq l-għonet ngħidilkom li minn dak il-ħin il-mulej poġġili f'qalbi titlu. Għatlu fuq xiex nitkellem, fuq il-fidi naturalment, u nisma' fidi fis-solitudni u l-maltemp. U nixtieq nibda bi-storja żgħira. Intom tafuni li nħobb nitkellem fuq stejjer biex dak li jkun jibqa' jiftakar dak li nkunu qegħdin nitkellmu fuqhom. Min minnkom mar il-Louvre? Il-Louvre li qiegħed huwa painting gallery Franza, jiena mort famuż ħafna u hemm ħafna pinġijiet ta' nies famużi. Jien mort, inti mort, għaw xi ħadd ieħor li mar il-Louvre. Ħanibda b'dil-istorja żgħira li għal min mar jaf li u l-mulej fekkarni fiha hemm painting kbira illi tirrappreżenta lil xitan fuq naħa nixtieq orejtilkom u persuna oħra fuq in-naħa l-oħra li qiegħed jilab iċ-ċess max-xitan. Ma nafx ma tafux li mid iċ-ċess, din il-painting għax hija famuża ħafna. U dan il-persuna qiegħed hekk ikkonfondut għax il-painting qed jirrappreżenta li meta kienet jilab din il-logħba ta' ċess, il-persuna tilef max-xitan u kien inkwetat. U darba minnhom, din hija storja veru,
Mar il-Louvre persuna li kien iċ-champion ta' ċess. U kien qiegħed ma' grupp dan il-persuna, champion ta' ċess tad-dinja. U l-grupp baqgħu iduru fil-Louvre, baqgħu iduru f'dak il-mużew u jieħdu pjaċir b'dak li qed jaraw. U f'daqqa waħda dan iċ-champion ta' ċess baqa' jħares lejn din il-pittura. Fejn jara ix-xitan fuq din in-naħa, ferħan u qed jitħaq għax minn għalih li rebaħ il-logħba ta' ċess. U l-individwu r-raġel stajna konna aħna ikkonfondut għax tilef il-logħba ta' ċess. U fin-nofs hemm ċess u hemm il-logħba. Tafu kif inhi ċess. U da champion ta' din il-logħba ta' ċess baqa' ċassat iħares lejn din l-istampa, lejn din il-pittura. U n-nies li kienu qegħdin fil-grupp miegħu dew jgħidu dak fejn baqa'. Kulħadd tifittex u fl-aħħar sabuh iċċassat iħares dritt lejn din il-logħba ta' ċess u din l-istampa u din il-pittura. U għallu inti x'inti tagħmel hawn? Għallhom għax din il-pittura minn pinġija ma jifhimx fiċ-ċess. Għallu x'jiġifieri? Għallu ma xejn li nħares leha, tinsiex jiena l-espert ta' ċess biex nara k'mem xi loophole. Jekk m'hemm xi ħaġa li tista' tagħmel biex dik id-daħqa tax-xitan ma mpoġġijiex fuq fommu. Dana kien Kristjan iċ-champion ta' ċess. Għallhom li ma jafx dak il-pittur huwa li waqt li qatt noqgħod nistudja kif qiegħda hemm move oħra li dan ir-raġel jista' jagħmel biex jirbaħ ix-xitan. U għallu inti x'inti tajt? Għallhom move waħda li hija mir-re. Jekk jaqbad lil-king fit-ċess u jressa ilu fejn għallhom huma il-logħba tiġi merbuħa mill-bniedem u mhux mix-xitan. Bis-serjetà għallhom. U din l-istorja li hija vera tfakkarna fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi fil-ħajja tagħna aħna meta ngħaddu mill-maltemp naħsbu li x-xitan rebaħ fuq il-ħajja tagħna. U nħossuna dawn, nħossuna konfonduti. U għalla ħares ma tkunx il-fidi falla li nkunu nafu li permezz tiegħu nistgħu nerbħu għax ir-re tar-rejiet li huwa l-mulej tagħna Alla tagħna Ġesu Kristu ta' Nażaret, jekk aħna niggranfaw miegħu dejjem itina soluzzjoni oħra li aħna ma narawx u jekk niggranfaw mar-re nirbħu ix-xitan żgur. Il-problema qiegħda li ħafna nies jikkonfondu għax ma jkollhomx il-fidi fil-mulej u jaħsbu kemm ilna nitolbu għal xejn, jaħsbu li x-xitan huwa rebbieħ. But it's all in the mind l-aħwa. Għax fil-verità lek il-kelma tal-Alla tgħidilna imbirkin dawk li bil-fidi u l-paċenzja jiksbu l-wedijiet. Għax il-weda tal-Alla lina hija li daw kollha li għandhom il-fidi li l-mulej sejħinna imbirkin dawk li jemnu f'dak li ma narawx li huwa Ġesu nifsu u li huwa binalla l-ħaj u fl-eternità, iva huma imbirkin. Aħna se nagħmlu bħal dak li qalilna l-espert ta' ċess. Minflok naqtaw qalbna, nimxu bil-fidi u nsaqsu lir-re tar-rejiet biex u jgħinna ħalli nilabu l-aħħar pedina flimkien malla u nerbħu. Għax ħafna Kristjani qegħdin jaġixxu ta' tellifa. U aħna nafu li permezz tal-fidi u permezz tal-vittorja fi Kristu il-mulej jgħidilna li aħna rebbieħin. Mela jekk il-mulej jgħidilna li aħna rebbieħin fi Kristu u dik hija l-verità, kif naġixxu ta' tellifa? Kif ikonna d-depressjonijiet u d-dwejja u l-panic attack u l-ansjetà? Għalhekk il-mulej qalilna biex ma jkollna ansjetà fuq xejn, għax hu qalilna li jkun magħna fil-maltemp u wedna li jkun close tal-persuna li anka broken hearted. Dawk il-persuni li jħossuhom imkisra bl-esperjenza tal-ħajja, iva l-mulej qalilna li ju close magħhom.
Ġesu meta ġi fid-dinja ma ġiex fid-dinja biex ikun biss ma dawk li m'għandhom bżonn xejn. Anka jekk qalu fuqu, anka jekk qalu li huwa qed jitħallat mal-midneb u jmur jisfen ukoll u jitbaħrat qalu ma dawk in-nies illi qegħdin hemmhekk li huma lower class. Imma l-mulej qalilna jiena ġejt għal kulħadd, ma ġejtx għal dawk li m'għandhom bżonn xejn, ġejt għal dawk li għandhom bżonni għax mingħajri m'għandhom xejn. Palissa l-mulej tifakkarni f'waħda oħt li hija missjonarja u din l-oħt marret u tat ħajjita kienet minn Beverly Hills, l-Amerika, sinjura, m'għandha bżonn xejn. U meta ltaqat ma' Ġesu ħaj, marret il-Mozambik li huwa wieħed mill-aktar postijiet fqar tad-dinja. M'għandhomx dar, m'għandhom xejn in-nies hemmhekk, u l-mulej saqsija biex tmur il-Mozambik għalih. Ħallit kollox, għax għarfet l-iskop tal-ħajja u bil-fidi marret il-Mozambik. U jorqdu mal-art, m'għandhomx jilbsu. U meta kienet edemmek, darba minnhom il-mulej fl-ispirtu tagħha, wara li kienet ilha snin tevanġelizza l-Mozambik, Alla issa irridek tmur lura Beverly Hills. Irridek tmur lura minn fejn ġejt inti u tajdilhom dwari. U din l-evanġelista u din il-missjonarju obbedjenti qaltlu, mulej, inti tafx inti tajdli. Kif nista' mmur lura nevanġelizza fuqek bil-fidi il-Mozambik, il-Beverly Hills. Qaltlu meta dawn huma nies sinjuruni. Nis popolari bħal daw ta' Hollywood u dawk li narawhom fuq it-television. Nis li għandhom ħafna flus, nis li għandhom ħafna vilel, għandhom ħafna djar. Xi trid immur nevanġelizzalhom? Qaltlu missier dawn mhux se jemnuni li għandhom bżonn lilek għax jitqu bija. X'għamel il-mulej? Il-mulej fetħil għajnejha għall-ispirtu. Kif għattilkom il-bira għal min kien jgħataw, jekk il-mulej ma jiftħinniex għajnejna l-ispirtu talla, ma nkunux nafu ma min qegħdin niġġieldu. U l-mulej fetħil għajnejha l-ispirtu. Alla ħanur jomlok lil dawn in-nies li inti ġejja minn dak il-post ta' Beverly Hills. Is-sinjuri, dawk li għandhom karozzi sbieħ, Rolls Royce, minn kollox Lamborghini, vilel bil-pool, u ma jafux se jaqdu jagħmlu bil-flus. Għandhom kollox fid-dinja. U rjomla fl-ispirtu. U rjomla kif jidru fajnejh. Kienu kollha skeletri, mejta. Għax kollha kemm huma kienu qed jibbażaw fuqhom infushom. Kollha kemm huma kienu qed jibbażaw fuq il-flus tagħhom. Kollha kemm huma kienu jibbażaw fuq dak li huma jistgħu joffru. U Alla ħarhom il-daw li ġew minn dawn il-pajjiżi. Jekk m'intix se tmur int b'obbedjenza u bil-fidi biex tevanġelizzalhom ismi, dan kollha se jintilfu. U kollha se jmorru l-abissi tal-infern. U xirratek bdiet tibki għalihom. Il-mulej ġabila kompassjoni għalihom. U b'obbedjenza raġat irritornat lura lej Beverly Hills u bdiet ixxandrilhom u bdiet tgħidilhom. Intom li għandkom kollox. Intom li għandkom ħafna karozzi. Hemm uħud minnhom li kellhom 11 karozza fil-garaġġ, kollha sbieħu jiswew il-flus, jiswew il-miljuni. Intom li għandkom ħafna vilel u veleġġaturi, intom li għandkom minn kollox u ma tafux se taqbdu tagħmlu bil-flus, inxandrilkom li ma nar Kristu aħjar ma tkunu twilittu xejn. Għax il-kelma tal-la tajtu ritilhom il-Bibja illi minar Kristu ħatmorru fl-abissi tal-infern fejn Ġesu jgħidilna li huwa post ta' terrur, post ta' biża għall-eternità għal dejjem. Għaltilhom issa dawk li għandhom il-grazzja li jemnuni u nitlob għalihom għaltilhom biex għajnejkom u widnejkom jinfetħu għal-verità tal-kelma u li temnu se jkollkom il-grazzja li taraw iċ-ċalla. Imma l-oħrajn li bdew jitilqu, bdew jitqu biha u ma tawx każ għax ix-xitana mihom,
Sfortunatament hemm l-abbissi tal-infern. U saqsithom fej tridu tmorru. U li jista' jagħti l-każ illum għax jiena ma nafx il-min qed nilħaq. Ma nafx kif qed jużani bħalissa l-mulej għax jista' jkun dan is-mument u din is-sekonda jista' jkun qed jismani xi ħadd anke minn daru stess, forsi qiegħed imut, forsi għandu kanser u tabib qallu fadallek ftit u mhux kredent. Min jaf? Għalik li qed tismani ħanatik l-istess għażla. Din hija konferenza tal-fidi. Mingħajr fidi il-ħajja hija bla sens. Int li qed tismani x'ħadd għażel illum? L-abissi tal-infern għal dejjem fejn hemm it-teżżiż ta' snien jgħidilna l-mulej Ġesu għax ix-xjaten ħerba jagħmlu bl-individwu għal dejjem jew Ġesu Kristu. Il-fidi għalhekk hija l-pedament ta' affarijiet spiritwali li aħna ma narawx. Imma l-għadu jkun irid jalqinna jnejna biex ma narawx dak li hemm madwarna. Kieku naraw dak li hemm madwarna kulħadd jemmen. Darba minnhom għadni niftakar kelli ħolma. U f'din il-ħolma kont qiegħda wara ħġieġa. Kont jiena, il-pastor u wieħed minn ħuna hawnhekk. U f'din il-ħolma ktibta fil-fatt fil-ktieb, qed nara spjaġġa nies. U f'dan il-baħar li kien hemm u r-ramel jiġu ħdejna tnejn, tfajla u mara anzjana, xieħa. U ġew ħdejna tlieta wara l-ħġieġa. Sal-mulej, naturalment, meta jittin il-ħolm, jagħti lill-leaders, lill-pastors l-interpretation tal-ħolm ħalli aħna nifhmuha. Meta konna wara ħġieġa jfisser li aħna konna protetti mill-ispirtu tal-Alla. U dawn din ix-xieħa u din il-mara tiġi wara l-ħġieġa u jinħares lihom u għattilhom ara. Intom Kristjani bħalna, temnu fi Kristu għandkom il-fidi. U daw qaluli iva, tnejn minn bajja nies. Konna 5 wara l-ħġieġa. L-oħrajn li ma kienux wara l-ħġieġa li kienu qegħdin jomu, li kienu qegħdin jitilfu żmien u li ma kellhomx fidi, ma kienux jafu x'ġej għalihom. Għax f'daqqa waħda nħares il fuq u nara nar niżel mis-sema. U l-kelma tal-Alla tajt li n-nar li jiġi mis-sema jiġi ġudizzju għad-dinja. U aħna l-5 granfajna fl-imkienu f'daqqa waħda għajjat, għattilhom l-aħwa, ġej il-mulej. U qomt. U minn dawk in-nies kollha, aħna l-5 biss. Li rajt li konna protetti u salvati bid-dem ta' Kristu. Għalhekk qed ngħidilkom l-aħwa. Ma nitqarqux għax ngħidu hemm ħafna nies hemm barra li qed jagħmlu l-istess affarijiet bħalna, għax il-mulej qalilna dejqa hija it-triq. Aħna fejn ħammorru fit-triq id-dejqa bil-fidi jew fit-triq il-wiesa biex nagħmlu bħal kulħadd. Il-fidi hija rigal. Il-fidi hija xi ħaġa immensa, sopranaturali, illi veru mingħajrha m'għandna xejn. Darb'oħra għad niftakar li l-mulej tani ħolm oħra. U meta nagħlaq għajnejja jiena l-mulej tani grazzja biex nara fl-ispirtu biex inkun nista' nagħllem. U xi nagħlaq għajnejja u bdejt noħlom nara li n-nies li mixjin fit-triq kienu mixjin tnej. Mhux waħda. Immaġina pereżempju qed nara lilkom bħalissa u qed narakom doppji. U ħdejhom kien hemm skorpjun. U jiena fil-ħolma li l-pastor għatlu, ara daqsxejn, mhux qed jindunaw li ħdejhom hemm dak xitan għal dawk li mhumiex imwilda mill-ġdid. Mhux qed jindunaw mixjin flimkien mal-iskorpjon. Waqqas qed jirrealizzaw.
U fil-ħolma qabbes il-pastor u qalli ma jistawx jindunaw qalbi għax għajnejhom huma magħluqa għall-ispirtu. U qomt. U l-mulej qalli mur fl-Apokalissi, mur Revelations, li hemm miktub li waħda mill-ġudizzji ta' dawk in-nies li jibqgħu fid-dinja huwa li xjaten li jieħdu l-forma ta' skorpjuni jibdew inigżuhom u jittorturawhom bħala waħda mill-punishments. U għalhekk qed ngħidilkom ejjew nitolbu l-Alla llum li għajnejna jinfetħu għall-ispirtu ħalli naraw ma xiex qegħdin nikkombattu kif għattilkom meta ktibt il-ktieb tat testimonjanzi tiegħi u tal-ħolm u viżjonijiet, ħalli ma nitqarqux, ħanimxu bil-fidi. Għax il-fidi aħna ma nridux ikonna biss meta l-affarijiet mixjin tajjeb. Għalhekk semmejta fidi fis-solitudni u fil-maltemp. Għax ħafna drabi fil-ħajja l-mulej għalinna li f'din id-dinja se jkollna ħafna turbulenzi. Il-mulej għalinna li ħajkolkom ħafna dbatija f'din id-dinja u għalinna li kieku ma kienx hekk jien kont ngħidilkom. Imma l-ħlewwa tal-mulej li dejjem jipprepara l-poplu tiegħu għafżana bħal meta jien ngħidilkom isma' intom se tmorru l-Afrika, se tmorru fil-missjoni u se tintaqgħu ma' ħafna affarijiet. Ħatintaqgħu ma' Mart, ħajkolkom il-ġuħ u nifżakom fuq affarijiet li aħna hawnhekk ma nesperjenzawx. U l-mulej tagħna fżana. Għalinna jekk intom tridu timxu warajja se jkollkom ħafna turbulenzi. U se tgħaddu minn dak li għaddejt jien għax il-mulej qalu fuqu. Besqulu, salbuh, lil dawk li għamillhom il-ġid pattawlu bid-deni. U l-mulej qalinna jekk intom Kristjani u tidu tneħħu kollox u timxu warajja, se jkollkom ħafna disturb, se jkollkom ħafna uġieħ, se jkollkom min jgħid fuqkom, se jkollkom min jikdeb fuqkom, se jkollkom min jaqtalkom qalbkom, isalbukom u jekk jista' jkun ukoll joqtlukom bħal mamlu lili. Meta nħarsu lej dawk il-Kristjani kollha li qed jaqtawlhom rashom u jittarturawhom, nirringrazzjaw l-Alla li qegħdin ngħixu hawn Malta. Għax almenu m'għandniex dik il-forma ta' tortura, imma għandna tortura oħra. Għax meta l-bniedem jitkellem ħażin fuqek, jagħmillek malafama, in-nies jemnu dik il-malafama u inti tispiċċa waħdek, il-fidi tkun fis-solitudni għax l-għadu x'jagħmillek il-bully bħalma inti għandek student li ħalluh waħdu fil-break u joqogħdu jitqu bih biex ma jkollux ħbieb, ekku koll il-bully ek jagħmlilna lilna li huwa x-xitan, lilna li għandna l-Kristu li aħna covered bid-dem, għax lilna jrid ifarrak u jkisser, iħallina waħedna għax in-nies iwarbuk. Kultant titbella kif anka l-istess Kristjani, anka nies tal-Knisja li suppost inti tħobbu għamiltilhom il-ġid, iwarbuk, jgħidu fuqek, iħalluk waħdek. Tiċċassa, jekk il-mulej fżana li se ngħaddu minn dan u malafami u grifex u gideb, għaliex għandna niċċassaw. Però meta tkun waħdek, hemmhekk hija l-prova tal-fidi. Mhux meta l-affarijiet ikunu sew. Oh, hey, God bless you, Pastor, kemm inħobbok, kemm nammirak. Grazzi Ġesu, għal dawk il-ftit li għamlunna kuraġġ. Imma meta inti tħossok waħdek, se tibqa' bil-fidi. Jon kella se taqta' qalbek. Għax ix-xitan iridna naqtaw qalbna. Anka jekk id-dinja kollha tmur kontrik, imma l-mulej jgħidilna, jekk inti għandek lili u jekk inti ħajtek qiegħda fuq il-blata, illum diġà smajna minn waħda mill-ħutna biex nibnu fuq il-blata, jekk ħajjitna tkun fih il-konsolazzjoni kif qalet uħti Fabien hija fih. U hawnhekk irridu naraw il-fidi fis-solitudni li kultant is-solitudni hija l-ikbar ħabiba tagħna fil-Kristjaneżmu. Għaliex hija l-ikbar ħabiba tagħna? Għax meta Ġesu kien fid-dinja u kienu jaqalaw kull forma ta' ħażen kontra tiegħu u rridu anke joqtluh qabel il-waqt, qabel ma kien żmienu, x'kien jagħmilhom Ġesu? Kien iwarrab. Kien jaħrab mill-folla
u kien imur waħdu fuq il-muntanji ifittex wiċċ missieru, ifittex wiċċ il-mulej. U hekk irridu nagħmlu aħna meta nkunu qegħdin waħedna. Meta jwarbuna, meta jaqalaw kull forma ta' ħażen u kull forma ta' gideb kontra tagħna, x'namlu? Minflok naqtaw qalbna bil-fidi, namlu bħal Kristu. Il-mulej jagħtina l-eżempju, inwarbu, noqogħdu l-bot minn nies, sija Kristjani u sija mhumiex, u nfittxu wiċċ il-missier u ngħidulu qawwien. Qed nesperjenza bħalissa id-dbatija li dbatejt int. Qed nesperjenza bħalissa l-uġieħ li dawk li għamiltilhom il-ġid qed ipattuli bid-deni. Qawwien missier. U propju kif qaltilna oħtna Fabien ikun illi jiġi bl-ispirtu tiegħu u jagħtina kuraġġ kultant jimmanifesta stess personali u jiġi ħdejna jekk għajnejna jkunu miftuħin għall-ispirtu u jtina konsolazzjoni. Ħanajdilkom esperjenza mill-li ġrali jiena. F'dan iż-żmien, dis-sena kienet sena ibsa spiritualment għalija u anke l-Knisja kif tafu. U ħanajdilkom esperjenza illi ġratli u l-mulejn qiegħda boħt biex jurini kemm ħaj. Darba minnhom kont qiegħda f'dan il-fażi ta' nħossni waħdi, nħoss li telaqni kulħadd. U filgħodu għal-ħabta ta' xi 8:30 intfajt fis-sodda mhux soltu li narġa' nintefa' fis-sodda xi nagħmel early riser. Kont waħdi u għadt li mulej. Qed infittex wiċċek. Fejn inġessu? Ismani, ma niflax fiżjed, għajjejt. Għatlu mulej jien attiva għal-Ministeru, 20 sen ilu. Għatlu ma kieku kont naf minn xi xħanajdi, ma kontx najtiva dak iż-żmien, għax passjoni. Għatlu ejni Ġesu. Ejni biex naraf li inti l-verità u li inti vera qiegħed miegħi kif tgħidilni inti you are close to the broken hearted. Marriċ nitlef il-fidi, x-xitan irrid itellifni l-fidi, marriċ nitlef il-fidi, u kroptlu, u bkejt miegħu. Għax il-mulej jgħidilna li l-biki tiegħu. Il-biki ġenwin, it-talb mhux ta' treddin, imma ġenwinament meta aħna niftu qalbna miegħu. Jgħidilna il-kelma tal tgħidilna li dak il-biki ipoġġih fil-vażetti, ħalli l-mument li niġu fil-glorja tiegħu jagħmel bihom dak li jridu. U bdejt ngħidlu kemm vażetti se tagħmilli mulej Ġesu fil-ġenna. U nibki. U għamilt xi 4 sigħat nibki. U ngħidilkom id-dritt ċempilt il-pastor. U qalli x'ġralek għax ħassni ma kontx qiegħda sew. Għatlu għax ma ġiex. Qalli min ma ġiex. Għatlu Ġesu ma ġiex dejja. Qalli intu rajt. Għatlu Iva. Għatlu xet inħosni, għatlu vera mkisra u mdejqa, għatlu and I had faith for it li Ġesu jiġi ħdejja. Għatlu x'ma niflaħx iżjed, għalli x'isna għamillek. U għatal il-telefon. U ftakart li l-fiduċja tagħna m'għandix tkun fil-bniedem għax dana bniedem bħali, x'jista' jagħmilli. Il-fiduċja tagħna trid tkun fil-mulej. Iva mulej Ġesu, inti għattinna li imbirkejn u ma dawk li l-fiduċja tagħhom hija fil-mulej u mhux fil-bniedem. U mnalla ma qalli xejn biex jikkonslani dak il-ħin għax kieku l-fiduċja tiegħi kienet tkun fil-bniedem. Dikinhar xinġi lura l-pastor id-dar qalli tinsix għandna talb il-lejla. Fin-natural ma tantx kelli aptit niġi. Ma tafx kultant ma jkollokx aptit xejn. Kienet fażi jibsa fil-ħajja tiegħi. U nasal għat-talb b'obbedjenza u bil-fidi għamilta. Ma għamiltix hekk minn qalbi. Ġejt b'obbedjenza u bil-fidi. U eżatt kif nidħol minn dak il-bib, tiġi oħt li bħalissa qiegħda hawnhekk tismani. U qalt li, Pastor, irrid inkellmek. Għattilajdli qabel ma bdejna talb. U qalt li ħansaqsik domanda kont qiegħda ħdej l-office. Għattilajdli. Hija waħda minn dawk li l-mulej jinqeda biha x'għajnejhom ma miftuħin għall-ispirtu. Għattilajdli. Qalt li għal-ħabta ta' xi 8:09 dalgħodu. Qalt li inti kont qiegħda fuq is-sodda tibki u titlob mal-mulej. Iva,
Għattila edaw tismani, ngħidilkom il-verità. Għattila għaliex. Għalt li jiena ma nafx fil-kamra tas-sodda x'għandkom il-kuluri. Ara kemmu tad-dettali l-Mulej Ġesu. Għalt li is-sodda tiegħek għandha sheets frisch viola, purple viola, għandi biċċiet minnhom purplish violet u biċċiet minnhom purple. Iva tila, għalt li jiena qatħalt fil-kamra tas-sodda tagħkom. Le? Għattila imma Iva, id-dettalji li jettajd li huma veru, bdiet esperjenza għalt li għax il-Mulej qed jgħidlek. Li anke jekk inti ma rajtux, badni karaħ, brividi. Inti meta kont qiegħda fuq dik is-sodda titlob u tibki miegħu u kien miegħek ħdejk. Għax ratu fl-ispirtu. Xi mort id-dar, mhux biss irringrazzjajtu, bdejt nieħu r-ritratti tal-kamra tas-sodda, ir-ritratti tas-sodda u l-kuluri u battom la WhatsApp. U risponditni lura, kemmu kbir il-Mulej. Kemmu lejali u kemmu Mulej ta' dettali. Għalt li għax dawk il-kuluri li għadek kif batli u dik il-kamra tas-sodda u dik is-sodda kienu eżatt dak li jiena rajt fl-ispirtu. Din hija l-fidi. U għalhekk qed ngħidilkom aħwa, ejja ma nitilfux il-fidi, laqqas meta l-għadu ġibna fl-aktar momenti ta' solitudni. Ħolm oħra li kelli qabel ma ddejt minn dan iż-żmien ta' terbolanza, dawn ix-xhur ta' terbolanza fil-ħajja tiegħi personali, kienet għax il-Mulej rid jafżani. Ma ktibtix fil-ktieb din. Nara maltem kbir. Propju kien ġurnata qabel ma beda d-terbolanza kollha fil-Knisja fil-ħajja tiegħi personali. Maltem kbir. Imma kbir li laqqas biss tista' timmaġinah. Il-baħar tila u nieżel u tila, mamma mija waves kbar u nara li l-nifsi fuq biċċa injama taqsek. Laqqas fuq dajsa, fuq biċċa injama daqsek. U qiegħda fuq dil-biċċa injama daqsek, tila u nieżla mal-waves, tila u nieżla fuq daħ il-baħar imqalleb, sejrek, li fin-natural huwa impossibbli li inti ssalva f'dak il-naltemp. U bqajt fil-wiċċ permezz ta' dik l-injama. U qomt. U x'inqomt il-pastra tlu mamma mija x'maltemp. X'maltemp rajt. Mulej Ġesu għatlu xġejjek kien xi ħaġa li inti qed tafżani norbota f'isem Ġesu Kristu u niddikjara li minkejja dak kollu li ħan esperjenza imma xorta nibqa' fil-wiċċ kif rajt fil-ħolma Mulej. Għax ftakart li Ġesu tagħna huwa Ġesu li jsikket il-maltemp. U Ġesu għadu l-istess bħalma kien 2000 sena ilu f'din id-dinja bħalma u llum. Għatlu Mulej ħani granfa miegħek. Ħalli inti ma tgħidlix bħalma t-disċipli meta kienu qegħdin fuq id-dajsa u bdew jibżaw. U qalulu, Senjur, Mallem Ġesu, għamel xi ħaġa. Għamel xi ħaġa. Għax qegħdin ħanerqu mhux qed taraħ il-maltemp u ntriqet. U x'qalhom Ġesu? Ja nies ta' fidi żgħira. Ħatlu Mulej nitlob li inti ma tgħidlix ja mara ta' fidi żgħira. Ħatlu għax int għadek l-istess bħalma kont il-bieraħ illum u għada li inti fuq il-maltemp. U għatlu ħani granfa miegħek Mulej Ġesu. Ġej għax afżan il-Mulej minn qabel. Fil-bidu ta' din is-sena. Ġej Mulej Ġesu għal qudiemi. Jien se nibqa' fil-wiċċ għax int tal-impossibbli u ħażomni fil-wiċċ. Għatlu din niddikjara f'isem Ġesu Kristu se niggranfa miegħek et all cost kif inti tajdinna li għandna nagħmlu. U għalhekk din il-kelma
Xin kont edha fl-uffiċċju il-pastor għalli itla intu tkellem inta l-speaker nqalala xi ħaġa, ftakart kemm irridu nkunu dejjem ippreparati u l-mulej għatlu x'kelma ħanajt, xi tridni ngħid? U jiġi xalom ħdejja u għalli pastor x'inhi l-kelma? Għatlu fidi fis-solitudni u fil-maltemp. U dik il-kelma li tani bħala titlu, il-mulej ħareġa bħala talima li mill-esperjenzi kollha li għaddejt jien personali ta' ebbusija kbira li huwa faċli li titlef il-fidi kollha u tajt to hell with everything, marriċ naf iżjed la bil-ministeru u laqqas bi Kristu. Immem il-kelma hell. Għat jekk ninnajt to hell with everything, emmek imur. Għax jekk jien ngħid ċaw il-ministeru minħabba d-diffikultajiet. Għax jiena ngħid ċaw il-Kristjaneżmu ma nibqax niggranfa ma' Kristu, x'eżempju ħankun qed nagħti lilkom? Jekk jien ngħid ċaw il-mulej ma nafx tfisser għalija u anke Alla huwa li jaraw l-eżempju. Għalhekk jekk jien niggranfa ma' Kristu jgħidu dik kif żammet fil-wiċċ. Kif jista' jkun minn dak kollu li għaddiet? U ħafna minnkom tafu minn xi għaddejt. Kif jista' jkun tibqa' fil-wiċċ? U hawn qiegħda llum il-mulej permettija li nitkellem mingħajr ma kont qed naħseb li ħanitkellem, ngħidilkom bqajt fil-wiċċ għax żammejt il-fidi. Bqajt fil-wiċċ għax il-mulej Ġesu huwa ħaj u għalinna li jekk niggranfar miegħu fis-solitudni u fil-maltemp u jibqa' magħna sal-aħħar ta' żmien. Jekk hawn xi ħadd minnkom bħalissa li għaddej minn żmien ibes, li għaddej minn żmien ta' maltemp, li għaddej minn żmien ta' solitudni fejn ma jista' jiftaħ qalbu ma' ħadd għax iħoss li ħadd ma jista' jifhmu, jew għaddej minn żmien ibes li jħossu li jrid jaqta' qalbu minn kull forma ta' spiritwalità, dan huwa l-messaġġ għalik. Dan huwa l-messaġġ li l-mulej inqeda bija messaġġiera talla għaw illum biex ngħid lil min qed jismani u min qed jarani taqtax qalbek. Jien kont hemm. Naf xi tfisser is-solitudni, naf xi tfisser il-bulli kemm jipprova jwarbek minn kulħadd u jaqla kull forma ta' gideb u kull forma ta' ħażen kontrik. Naf xi tfisser li titlef ħafna wlied. Naf xi tfisser li nies jieħduha kontra tiegħek għax jiġġudikaw għax ma jafux il-verità. Il-verità hija Kristu. Il-kelma talla dejjem tajt li meta tisma l-ewwel persuna titkellem taħseb li għandha l-verità. Imma l-kelma talla tajt li jekk tisma t-tieni persuna titkellem tarblu u tiġi għall-arfin tal-verità. Però l-mulej li kellimni bħalma jkellem lilkom ukoll għax aħna kollha nisimgħu jekk aħna tiegħu. M'għandekx għalfejn titkellem. M'għandekx għalfejn tiġġustifika lilek innifsek f'dak li għaddejt għax nitkellem għalik jien bħalma permetta llum lil passer għalli mur hemm fuq u tkellem dak li jpoġġilek f'qalbek l-Ispirtu t'Alla. X'se ngħid? Ma nafx, il-mulej jpoġġilek f'qalbek. M'għandix għalfejn niġġustifika lil innifsi għax il-mulej jaqbes għalina jekk aħna tiegħu. U aħna qalita di dal-għodu. Għalet diġà bħala introduzzjoni ta' dak li l-mulej kien jaf li se ngħid jien mingħajr ma kont naf. Ħallu fidejh, it-tama tagħna hija fidejh. Nies li jiġġudikawna problema tagħhom jekk qegħdin f'offiża. Il-verità hija verità. Il-mulej huwa dak li jidħol għalina. Min irid jibqa' magħna jibqa' magħna. Min ma jridx jibqa' magħna ma jibqax magħna x'il-mulej ħallina free. Il-mulej tagħna l-freedom. Jiddispjaċina meta naraw nies li jitilqu ma jibqgħux magħna. Imma taħseb li Ġesu ma ddispjaċihx meta ra l-kulħadd telaqlu. Meta kien fuq is-salib, 3 biss baqgħu miegħu. Se jibqa' 3 fil-Knisja. Marija u Ġesu, Ġwanni u Marija Maddalena ta' Magdala. Se jibqa' 3 fil-Knisja. Faithful. Imma faithful vera ta' mhux ta' parsi wieħed jattendi l-Knisja mbagħad x'inta għaddej ma jħarsux lejk ta'
jew jollu għajnejhom ta' għax jiġġudikaw, dak mhux Kristjaneżmu, il-ġudizzju nħalluh f'idejn Alla. Għax ħafna drabi aħna naraw mill-għajnejn tal-bniedem, ma narawx mill-għajnejn spiritwali ta' kif qed jarana l-mulej. Ħafna drabi l-bniedem jolli lill-bniedem. Imma l-mulej jolli l-batut. Jolli l-dak li kun iġġudikata l-ek il-mulej għajdinna ħallu l-ġudizzju fidejn Alla. U hekk illum ejjew narblu qalbna. Għax jekk għadna f'offiża f'xi ħaġa partikolari għax forsi smajna xi ħaġa li moġbitniex, dan huwa ċ-ċans tagħna li nindmu. Għax int ma tafx il-bniedem mixiex ikun għadda. Jista' jkun aħna bħala pastors u jista' jkun ħadd ieħor. Għax irridu nkunu fiż-żarbun ta' dak li jkun biex inġorru t-tabija individwali tagħna u tal-Knisja. U li titlob lill-Alla biex iħallina sodi fil-maltemp u naqdu l-Alla biktar grinta u biktar imħabba. Għax meta l-mulej jgħinek f'dak is-solitudni u jgħinek fil-maltemp, inti tapprezza iktar. U għalhekk kif qaltilna oħtna Fabien, Iva, ħafna drabi il-mulejda u anke oħtna Tanja, l-esperjenzi negattivi tagħna jidawwarhom għal-ġid. Imma dan li qed ngħidilkom jiena, mhux qed nirrepeti bħal pabbagal bħal ħuti, għax l-esperjenzi negattivi tagħna jidawwarhom għal-ġid, qed ngħidilkom illum b'esperjenza kbira. U nixtieq nazzarda li nirringrazzja l-Alla tagħhom daw l-esperjenzi qatt m'għamilta illum. Nirringrazzja l-Alla tal-arbil u l-esperjenzi li ħallini ngħaddi minnhom jien u aħna kollha kemm aħna. Għax il-mulej ried jittestja il-fidi tagħna fil-maltemp. Li ma qtajniex qalbna u bqajna d-dajjien, għax il-mulej jarbinna bħaddeb. Inkunu nafu kux ġenwin il-bnidem jekk taddeh mill-arbil. U daw kollha li huma rebbieħa magħna. Il-mulej jagħtihom il-premijiet. Imma daw kollha li jiġġudikawna, daw kollha li ma jafux u jisimgħu nofs verità u jkunu qegħdin f'offens. Dan huwa ċans ta' ndiema għax il-mulej iħobbna kollha, nindmu aħna għax aħna naturalment ukoll niżbaljaw kulħadd jiżbalja sewwa fil-ħajja, aħna maħniex imjun għax aħna umani, intom tiżbaljaw kulħadd jiżbalja sewwa fil-ħajja u nħarsu lejn Ġesu Kristu u ngħidulu mulej. Id-dem tiegħek għalhekk qiegħed biex aħna kollha veru nħobbu l-xulxin kif qaltilna oħtna Fabien. Sewwa għax il-fidi taħdem hand in hand mal-imħabba. Mela ejjew nħobbu kollha l-xulxin kemm nixtieq li daw kollha li qegħdin hawnhekk iħobbu vera l-xulxin u lili. U anke l-pastor. Imma lili għax jien qed nitkellem bħalissa. Bħalma Kristu ħablilna. Għax jekk insib xi ħadd hawnhekk il-mulej li ma jħobbniex lili bħala sfortunatament mhuwiex qed jgħix il-Kristjaneżmu. U jmur l-infern. Tit ngħidilkom l-aħħar ħolma li kelli. Waqt fadalli 5 minuti għax sassieqa lill-pastor. Nista' nibqa' għaddejja sada, grazzi Ġesu. Imma ħanajd l-aħħar ħolma. L-aħħar ħolma li kelli, ħoreġ kważi naqadmu għax irrealizzajt mamma mija kemm nixtieq li nġib il-Knisja in order. U n-nies tal-Knisja mhux kollha qed iħalluni. Mela nara tifla libsa roża u libsa sabiħ. U fl-ispirtu tiegħi il-mulej urini li dik hija l-Knisja. Libsa ħelwa roża tifla. Aħna l-mulej għajdilna li aħna tfal tal-mulej. U jien biex nagħmilha sabiħa ħalli quddiem Alla tmur kif suppost dressed up bħal meta nkunu sejrin tiġ u nkunu bil-kappell, lil dit tifla għamiltilha ċoff roża fuq rasa. U dit tifla bdiet neħili ċoff. Narġa' mmur u nirreżisti. U narġa' mpoġġilha ċoff roża u kienet ħelwa bit-ċoff roża ma' dik il-libsa ħelwa tat-tifla. Għattilha binti u qed naqgħu imbusa biex jitidher sabiħa quddiem ir-re. Għax aħna mhux se mmorru bih ħwejjeġ mhux sbieħ. U bdiet taqlaħħuli. Ma bdietx tifhem li jien irridilha l-ġid u rrida sabiħa.
Għax ta' tifla li hi, it-tfal m'għandhomx is-sens li għandu l-aġġult, ma femetx l-importanza li tmur għat-tieċ tal-ħaruf nicely dressed. Għax it-tfal ma tafx kif huma jimxu bl-istint. U x'inqom tatlu x'rittajt biha mulej din il-ħolma. Il-mulej urini li dik it-tifla hija bintek il-knisja tiegħek. Il-knisja li jien ħallejt fidejkom, li inti qed tipprova żejjinha u qed tipprova tlibbisha għat-tieċ tal-ħaruf. Kif suppost tagħmilha order. Imma hemm ir-ribeljoni u hemm uħud minnhom li mhux qed iħalluk tagħmel xogħolok minħabba li qed iħarsu lejkom u lejk blenti ta' immaturi u blenti ta' tfal. Itlob għalihom ħalli għajnejhom jinfetħu għall-ispirtu tiegħi li jikbru, jimmaturaw biżejjed, li minn flok jimxu bil-ġudizzju, jimxu kif il-mulej iridhom. Ħalli l-ilbis tagħhom qudiemi ikun appropriate, lest biċ-ċoff jew bil-kappell jekk immorru tix fil-ħodu, għax hekk irridhom jien. Għatlu fimtek mulej. Ma ktibtix fil-ktib din l-ħolma laqqas, għax kienet riċenti, ftit ilu ktibtu. U għalhekk biex niġi għal-konklużjoni. Il-kelma tal-la smajnija inqeda bija biex ngħidilkom li l-fidi mhux biss meta l-affarijiet ikunu sew. Imma l-fidi hija fil-maltemp u fis-solitudni. U għalhekk irridu nirringrazzjaw l-Alla li għaddina minn ċerta ebbusija u arbil biex nifmu tikka żgħira minn dak li għadda Ġesu fuq is-salib meta kien totalment waħdu u meta kien imsawwat u mbiċċer minn dawk li għamillhom il-ġid. Aħna kif se nkunu? L-aħwa. Bħal dawk it-tlieta li baqgħu miegħu? Kien hemm moħħ ftit ilu għattilla tlob għaliex ma nafse ngħid. Għattilla x'għan nitla' fuq il-pulptu issa. Qalt li tkellem fuq il-fidi ta' Marija. Marija kienet hemm. Kienet qiegħda sal-aħħar nifs ma' bina. Immaġinahom Ġesu x'uġieħ kbir kienet għaddejja minnu. Imma għalkemm kienet taf li kellu jbagħti bina, għax afżal mulej ukoll bħalma jafżal inna fuq dak li kollu jiġri, u bdiet. Qaltlu iva. Anka meta kienet taf Marija li se tiġi persegwitata minħabba l-iva tagħha. Intom tafu li dak iż-żmien kienu ħaġruhom u joqtluhom dawk in-nisa li joħorġu pregnant l-aħwa. Meta ma jkunux miż-żewġa. U l-anġlu qaltlu iva, kajk saqsitu kif jista' jkun dan, jekk ma narafx raġel. Imma l-Alla m'hemm xejn ma jistax isir jaħdem bis-sopranatural, bħalma ħadem bis-sopranatural anka fil-każ tiegħi u tal-paster. Meta jiena t-tobba tnej kienu qalu li nsihom it-tfal 40 sena u llum il-ġurnata għandi żewġ subien, tafuhom għax għall-Alla m'hemm xejn ma jistax isir. U aħna mxejna bil-fidi u kif qal il-paster għaliex qed tibki. Ejja nimxu bil-fidi x'qallek il-gajni, mela l-gajni jagħmluhom it-tfal, min jagħmluhom it-tfal l-mulej, allura għalli nimxu bil-fidi. Xi trid għalli tifla jew tifel, għatlun bis-serjetà, għalli l-mulejja tiklażla bid-dettalji, għatlu mela tifel, għalli mela janpoġġu sanfejtu direction u hekk ħajkun. Poġġejna l-fidi fl-azzjoni u mill-ewwel ħrixt ilha bil-kbir. Xi wasalt id-dar dit-testimonjanza tafuha uħud minnkom u uħud minnkom ma tafuhiex għax hawn Italjani. Meta wellit l-ewwel iben u għatlu grazzi mulej ta' dal-miraklu kelli 41 bil-fidi nisma' l-Ispirtu tal-Alla jgħidli għall-ubbidjenza tal-ministeru għax inti għatli iva, inti tlabni tifel u jiena ħantik 2. U eżatt mort narġant il-gynecologist u għatlu il-perjed ma ġinix. Għatlu forsi normali wara li wellit, għalli ħan iċċekkja kux normali. Joħroġ bit-temperatura u jarġa' jara pregnant. Għalli le, ta' mux normali, għatlu għalix, għalli taf li għarġajt ejla jent. U nisma l-Ispirtu tal-Alla qabel ma mortant il-gajni għajdli. Għall-obbedjenza tal-ministeru, jieħantik ieħor. Għalli taf li għarġajt pregnant il-gajni. Kont se ngħidlu nafax għalli l-Ispirtu tal-Alla. Għax in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Dak huwa l-mulej tagħna. Mela ejja nimxu bil-fidi. Ħassejt li di l-aħħar testimonjanza kollha kontu tafuha. Appart Italjani, imma ħassejt li għandi narġa' ngħidha biex nagħmel kura ċar xi ħadd li qiegħataw li jixtieq kollu tfal u qalulu impossibbli. Għax il-fidi tidher fl-impossibilità. Temm noħda
Mela nqumu bil-wieqfa u nagħmlu ndiema ta' kemm il-darba mxejna bħat-tfal iż-żgħar bl-istint u ma mxejniex bil-fidi u ma mxejniex bħala adulti li veru aħna maturi fuq il-mulej. U għajdu miegħi issa stess fil-waqt li anka min jekk Xalom jixtieq jew xi ħadd jagħmel li naqra mużika żgħira mhux bil-fors. U anka dik l-oħt li talbitni biex nitlob għat-tifla tagħha tista' tiġi anke quddiem, jekk hawn xi ħadd li jixtieq jiġi quddiem għal xi talb you're very welcome, però in the meantime nagħmlu għatta indiema għax il-mulej wara kollox l-indiema tagħna jrid, okay? U ma jrid xejn iżjed u ngħidulu Missier Qadis ħanismakom ħajkonna xhieda f'isem Ġesu Kristu. Nitlob illum dan Ġesu aħfir li d-nubieti bħalma naħfer lil minu ħati għalija. Mulej Ġesu, jien illum inġeddet it-twemmin tiegħi fik bħala s-sit u s-salvatur tiegħi. Nemmen Ġesu li inti binalla l-ħaj u li minajrek ma nistax nara wiċċ Alla. Ma nistax nidħol u nara lill-ibnek Ġesu. Mulej Ġesu, jiena ħatajdu għanniċ ħat ix-xitan. U naċċetta lilek Ġesu. Nindem minn ħnefnet ta' qalbi. Mhux qed nisma'? L-anġli tal-mulej qegħdin jirgdbu dak li intom qed tgħidu jmorru għand il-missier ħalli tkunu righteous quddiem Alla. Mulej Ġesu, grazzi ta' dil-opportunità li tajtni biex nindem minn nubieti kollha u taħfirli kemm il-darba ġudikajt lill-laħwa tiegħi, lill-pastors tiegħi, jew lil-ħuti għax rajt nofs verità. Mulej Ġesu, nirrilaxxa kull forma ta' offiża li għandi f'qalbi. Ejni mulej biex inneħħi kull forma ta' mrar, biex inneħħi kull forma ta' unforgiveness. Ħalli jien qudiemek permezz tad-dem tiegħek insalva u nara wiċċek. Faċli mhijiex mulej għax aħna qegħdin f'ġisem u nweġġaw imminti wkoll kont f'ġisem mulej u weġġajt. U inti għattinna li rridu nagħmlu bħalek li waqt li qegħdin ibbiċruk intattilhom mulej. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Għalhekk nirringrazzjak mulej Ġesu ta' dil-konferenza fuq il-fidi għax illum narfu iżjed minn qabel li l-fidi mingħajra ma nistgħux ngħixu. Mingħajr il-fidi il-ħajja hija bla sens. U llum nażel il-fidi u nażel lilek mulej Ġesu u mhux ix-xitan. Nitlob dan f'isem Ġesu Kristu. Amen u alleluja.